Mill-ħadd illi ġej, il-Linja Nazzjonali tal-Ajru l-Air Malta se tersaq pass eqreb lejn il-mira tagħha, dik li ssir il-linja tal-ajru tal-Mediterran. Dan hekk kif se jkunu qed jibdew it-titjiriet minn Malta għal Cagliari f'Sardenja. Iċ-Chairman tal-Air Malta Charles Mangione qal li t-titjiriet se jkunu qed jitilqu u jaslu kull nhar ta' Ħadd u Erba' u fi kliemu huma ideali biex dak li jkun iħalli jew jiġi f'pajjiżna għal btala qasira. Dr. Mangione qal li għall-Air Malta dan ifisser pass importanti ieħor. Għall-Air Malta tfisser sinifikat ieħor, sinifikat li qegħdin dan huwa ikompli kważi t-tieni pass ma sqallija approfondejna ħafna l-konnessjonijiet u hemmhekk għandna konnessjonijiet kważi mill-ibliet prinċipali fi Sqallija u issa morna l-gżira oħra li hija Sardenja. U spjega li l-Air Malta għaddejja bi programm ta' tkabbir li minkejja li fih ħafna sfidi huwa wieħed li qed iħalli riżultati. Waqt li faħħar ix-xogħol tal-ħaddiema, Dr. Mangione nappella l-kooperazzjoni ta' kulħadd fejn saħaq li hemm bżonn li biex il-kumpanija tilħaq l-għanijiet tagħha daw kollha involuti jiġbdu ħabel wieħed. Huwa programm ta' espansjoni, programm kollu sfidi, programm li jeħtieġ il-kooperazzjoni sħiħa u l-good faith fil-kooperazzjoni ta' kulħadd, kemm min-naħa tagħna bħala l-management responsabbli kif ukoll min-naħa tal-impjegati kollha. Żied li l-Air Malta tinsab fir-rotta mixtieqa u minkejja li għadhom ma ntlaħqux il-miri aħħarin jidher li d-destinazzjoni mixtieqa mhijiex fil-bogħod. Qal li waqt li fil-passat kienu jiġu diskussi s-sussidji, din is-soluzzjoni llum lanqas biss għadha tissemma. Fix-xhur li ġejjin mistennija jibdew titjiriet lejn l-ajruport ta' Southend f'Londra u minn Catania lejn Londra.